Miżura ewlenija oħra li ħal gvern fil-budget imressa għas sena 2014 etħall l frott bil-fatti. il miżura ta' tapering tal benefiċċji li bija dawk li dependu fuq il benefiċċji soċjali jiġu mħeġġa jidħlu jaħdmu iżda il benefiċċji ma jinqatawx xesrem imma gradwalment komplit kattar aktar xogħol fost il-familji. Il-Ministru għas Solidarieta Soċjali Michael Falzon spiega kif dawk li kienu min tal ewwel li għawdowm il miżura ta' tapering tal-benefici baqaw fid dinja ta' xoll u għet ikomplu jikontribuċu fl-ekonomija ta' pajizna. Il-mizura ta' tapering of benefits kienet wahda mil miżuri kienet kiet imbira ta' li ta' make work pay li jaqbillek taħdem. Il-mizura t-fija li jinti ma jitnaqqas il-benefici kolla mal tibda taħdem, għasnek fu periodu ta' tlet snin, mizura li ħadmet u mizura li għanna l-provi li taħdem, għal-raġuni li effettivament dawk il persuni li daħlu fuq l-iskema ktar minn 3 snin ilu, u għallura s il-periodu, il-parti l-kbira assoluta minnum baqaw fi dinja ta' xol, u dik ta' dik ċertifikat sistema fi għan fisa. Il-sistema ta' tapering tal-beneficji mqasma fuq medda ta' tlet snin, taħdem billi għall-ewel sena dawk li għawdu minna jibqaw jirdu 65% tal-beneficji jieħdu 45% fit-tini sena u jirċifu 25% fit-tilet sena. Intant fat sinifikanti iħor u għadak li aktar kmini din is sena ġabar il dipartiment tas Sigurta Soċjali. Fil-fat f li għadda n-numru ta' personi dipendenti fuq il benefiċċji soċjali niżel bin nofs qabel qabbel ma diċembru tal-2012. Min dan il-fat ħarġu diversi stejjer ta' suċċess kif il-remarka l-Ministru Falzon li spiega li fost in-nies li ma baqgħux jiddependu mill-benefiċċji soċjali Mbosta bimpieg. U għu importanti, għasnifu għanti fatt importanti s-simu li forsi xikultant nisawin semmuħ. il fil-waqt il-li fil-2013 kellek madwar 18.000 familja il-li l-kap taħħom jiddependi fuq il-benefici soċjali, dak il-numru l-lum bin-nofs u jgħad madwar 9.000. U dak u għaxaħħaġa ħaġa li fiħen nifsu t-speaks out talot il-li inti għandek il-nofs tal-personi li kienu jiddependu fuq il-benefici soċiali il-lum għadhom jiddependu fuq il-benefici soċiali muqedin barra fil-dinja tax-xogħol.